Lo l-autoritajiet tal-pajis fakru il-jum storiku ta' jum il vittorja Il-ġemma fil-oddu il-prezidenta Malta, George Vella, ijet kuruna u dim il-monumenta l-assedju fil-Belt Valletta. Warattu kinem il ġunat għal-ġima kienem it-ejt ta' Kuruni mill kumitat Festi Nazjonali mal-qabar tal-vitmi tal-assedju l-kbir fil-Forti Sant'Angelo, mal-Monument tal-Vittoria fil-Birgu u mal-Monument ta' malta Rebbiħa fil-Isla, fost postijiet uħrajn. L-ħamis fil axija s-saret u d-disa pontifika li nazjonali fil-Knisja id-dedikata l-Maria Bambina fil-naxxar din il-qoddisa kienet ikkonċelebrata mill of awżiljarju Joseph Galja Kurming. prezenti għal din il-qoddisa kienem il-Prem-ministru Robert Abela flimkien ma martu Lidja Bela. Għawnek għabel din il-qoddis inata il-salut mill-forzi armat ta' Malta immexija mill-kap mandant il-Brigadir Clinton O'Neill. Ezzat wara il-President George Vella spezzjona il-Gwardja tal-Unur.